Tkompli l-oppożizzjoni qawwija l-intenzjoni tal-gvern li jiżviluppa marina fil-bajja pittoreska ta' Marsa Scala, stħarriġ li sar ftit tal-jimilu minn Valerie Vizanic mid-Dipartiment tas-Soċjoloġija tal-Università ta' Malta juri kif 93% ma jaqblux mal-proġett f'riflessjoni ċara ta' tħassib ta' residenti Skalin. Għall-istħarriġ li sar fuq Facebook fuq 7 ijiem kien hemm 1100 risposta valida minn gruppi u paġni li jinkludu residenti jew persuni oħrajn li għandhom interess f'Marsa Scala. Fil-fatt madwar 70% minn dawk li wieġbu huma residenti fissi, fil-waqt li 8% oħra huma dawk li joqogħdu hemm temporanjament. Minn dawk li wieġbu kien hemm aktar nisa mill-irġiel, 2/3 għandhom livell edukattiv terzjarju u 61% tal-età ta' bejn it-30 u d-59 sena. It-93% li qalu ma jaqblux mal-proġett qablu wkoll li kwalunkwe żvilupp ta' jott marina jirovina Marsa Scala. Barra minn hekk dawk li wieġbu innutaw fost l-oħrajn kif dan il-proġett iħammeġ il-bajja u jeqret l-ambjent naturali fil-waqt li jħassar il-karatteristiċi tal-lokalità. Il-persuni li wieġbu nnutaw ukoll kif bjott marina fil-bajja ta' Marsa Scala ikun meddet xogħol is-sajjieda li jaqgħu lajxin minn hemm kif ukoll il-ftit żoni ta' rilassament tuhom li għad fadal. Iddomina wkoll it-tħassib għal mod kif il-gvern ma konsultax ma' residenti, iżda anke kif il-gvern ivvinta raġuni oħra kif jeddet lill-lokalità bħalma kien għamel meta propona il-bini tal-Università tal-Ġordaniżi fiż-żon Or. Minnaħa l-oħra l-55 persuna li qalu li huma favur il-proġett kif propost innutaw biss il-fatt li l-irmiġġi li jintrabtu d-dajjes magħhom għandhom bżonn ikunu aġġornati, kif ukoll li dan il-proġett jista' jgħin ekonomikament lill-lokalità. Oħrajn ammettew li jaqblu ma' marina fil-bajja ta' Marsa Scala sempliċement għax għandhom jott huma stess li jixtiequ li jintrabat eqreb lejn darhom.